mela darba kont qed ninħasel. U Li din mhux li tiġri spiss. Tarraġġo gidba bil-forsi ġifier. Bħal ġajis. Meta kont għadni immur il-ġim, iktar classes. Le dik oħra. Mela darba, daw kellhom ovvjament, mhux ovvjament, insomma, toilet ma nafx hekk hux illegali ma kienx hemm tieqam ġidma. Tajjeb, u m'għandunajx qabel ġrat li dil-biċċa xogħol. Di traċedja. Mela dħalt ninħasel wara is-session, tajjeb, u ovvjament inti tieħu miegħek is-sapun u raqsek, tajjeb, u kemm iddender ix-xugaman fuq barra. U waqt li qed nintorok, ġifieri qiegħed bis-sapun u dawn l-affarijiet, imur id-dawl. Tlam ċappa. Tajjeb, ġo dressing room li assolutament ma tafix blamment. Mela minn dressing room, spiċċajt isek ġo dark room minn dawn tal-klas. Eżatt. Daħal ieħor. Ovvjament laħt kif stajt għax inti qaskun taf is-sapun. Fejn u Fej qiegħed u fejn mhux. Fej jiżloq. Għadlek xi sapuna. Rix minn hemm u batt infittex l-affarijiet. Xugaman wasalna. Kemm kien? Lam ċappa, m'hemmx tieqa. Tieqa. Suppost ikollhom daw li jxelu għalli jista' jkun L-emergency light. U taf kif tibda sejrek bidejk biex forsi dan hawn. Le. U f'daqqa waħda. Inħoss xaħatek. U għamel l-istess. Tajjeb. Umbat minn hemm lematlu. Sorry, għatlu ma niprofa nsib l-affarijiet. Għalli anka jiena. U insomma, nista' ngħidilkom li fl-ambitu ta' dlam ċappa kelli kuntatt ma' raġel li ma xtaqx li jkolli dal-kuntatt imma il-fil għadu fidejja. Id-dawl baqa ma ġiex, ġifieri. Spiċċaw ix-xitta mill-xulxin. Kienet naqa awkward is-sitwazzjoni għax inti taf li dar-raġel Arwin għadu fl-istess ambjent tiegħek jista' minn ħina li ieħor tmur taqbad il-brush u ssib jinnaf. Ftemna. Insomma, dik hija t-traġedja tiegħi. Naħseb hey babe minn hemm ġietek. X'inhi? Meta babe. Le.